Wara li l-Prim Ministru Robert Abela insista li l-Customer Care ta' Kastilja u l-Ministri fil-kabinet tiegħu ma kellhom x'jaqsmu għal frodi mill-benefiċċji soċjali li jaqbżu €2 miljun, Net News kiseb provi li jgidbu dak li qal Abela. Fil-fatt dawn il-provi joħorġu minn testimonjanza li xandret fuq Net FM il-preżentatur Dione Borġ. Inti kellimt lil xi ministri jew xi deputati? Mela, biex jistru l-voti, huma bdew jibgħatu għand psikjatri. Ġifieri inti kellimt Ministru Laburista, kellimt deputat Laburista. Jiena kont immur għad-Dr. Owen Bonnici. U x'kien jgħidlek Dr. Owen Bonnici? Kien batni Kastilja ġifieri biex imexxuni minn hemm. Din il-persuna spjegat lil Dione Borġ li kienet pazjenta tal-ex deputat Laburista Silvio Grixti u meta marret il-Labour Office dawn kienu suġġerewla sabiex tapplika għal benefiċċji soċjali. Hija qalet ukoll li Grixti ħadilha ħsieb l-applikazzjoni tagħha kif ukoll tat-tifla. Imbagħad madwar sena wara il-bord mar id-dar tagħha sakemm xahar wara l-applikazzjoni tat-tifla tagħha ġiet approvata wara żjara li ma damitx aktar minn 5 minuti. Din il-persuna sostniet li tgerfix li sar bil-fors sar minn ġewwa hekk kif hija ppreżentatilhom id-dokumenti kollha neċessarji dan fil-waqt li huma kienu jiġru warajha sabiex tmur għand psikjatra u ġib il-firem kollha neċessarji. 3 minuti kollox mistenni per 5 minuti. U inti ppreżentajtilhom xi dokumenti lil dan persuna? Ppreżentajtilhom il-karti tal-POIC, li tieħu t-tifla kienet u taqtaw għal-mistoqsijiet ġifieri, kollox sew kelli. Min baba il-fajt minn ġewwa hu. Issa din il-persuna titrot lura l-benefiċċji soċjali natata l-sentej sħaħ kif il-ġimgħa li għaddiet kellha tidher fil-qorti wara li ġiet avviċinata rigward firem folots kif ukoll ċertifikati folots. ċentru li l-problema tal-sistema li għandi mandat arrest fuq ċertifikati folots u firem folots. Tlajna l-qorti l-ġimgħa l-oħra u il-flus li jitħallsu ta' sentej blura u l-ħadd ħanġiġi fuq it-terza persuna u kol fuq il-kas tiegħi u li kieku ma kienx l-avukat tiegħi Dr. Ġilbina Stoppardi jiena kieku mhux qiegħda fejn. Intant waqt din it-testimonjanza din il-persuna saħqet li meta applikat hi ma kienx taf dak kollu li kien qiegħed jiġri dwar loti tal-benefiċċji soċjali.